Għaddew 8 ijiem u biss skiti tarrax minnaħa tal-Gvern Laburista fil-konfront tal-aħbar li ħarġet fil-medja li politiku tiegħu huwa implikat fl-attentat ta' hold-up fuq l-HSBC 10 snin ilu. Net News staqsal il-wib tal-Gvern Laburista jekk bħala membri tal-Gvern iddiskutewx dan il-fatt xokkanti li allega li wieħed minnhom kien involut f'din l-attività kriminali. Iżda Glenn Bedingfield spjegalna li tal-Labor jiddiskutu biss fatti u jinjoraw l-allegazzjonijiet. Aħna bħala politiċi nippreferu nitkellmu fuq fatti. Din it-tip ta' strateġija li qed juża l-Gvern ta' qabela tfakkar ħafna fil-mod kif kienu trattati allegazzjonijiet li kienu saru mill-medja, inkluż dwar il-kumpaniji sigriti fil-Panama ta' Corned Mizzi u Keach Kembri u fejn baqgħu qatt ma tieħdu passi fil-konfront tagħhom minn Joseph Muscat. B'dan tal-aħħar ċaħħat li deputati laburisti minn free vote fil-vot ta' fiduċja fil-konfront ta' Corned Mizzi. Staqsejna wkoll il-wib laburista dwar il-ħatra taċ-ċermen tal-FIAU minn Robert Abela li jagħmel minn wara dal kulħadd u biksur tal-liġi kif mitlub skont ir-regoli tal-Parlament. Bi Glenn Bedingfield jispiċċa jammetti li l-Prim Ministru żbalja u li dan il-każ għandu jitressaq fil-Kamra tar-Rappreżentanti. Tista' tweġibni fuq tal-FIAU jekk fuq tal-FIAU ma' FIAU naħseb illi kien nuqqas u l-każ għandu jitressaq. Ftit tal-jimilu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tefa' dawl fuq il-mod kif il-Prim Ministru Robert Abela kien għamel din il-ħatra biksur tal-liġi u saħaq li karigi bħal dawn jeħtieġu skrutinju għoli biex kun żgurat li l-persuna maħtura tkun l-aktar waħda valida u li l-istituzzjonijiet verament jitħallew jaħdmu.